Jekk ikun Prim Ministru Bernard Grech irid iwaqqa l-kwartieri tal-Labor u jagħmilha Art ODZ. F'Marsa Xlok il-ġurnalista One News staqsih dwar wedi tiegħu fuq ODZ. Għal din il-mistoqsija, Bernard Grech wieġeb li se jaqbad iċ-Ċentru Nazzjonali Laburista iwaqqgħu u jagħmlu ODZ. Dr. Grech, għandkom art identifikata? Grazzi ħafna. Għandkom art identifikata biex tagħmlu ODZ? Grazzi. Li mi l-ewwel art li ħatibdew biha? Ħanibdew mill-kwartieri tal-Labor. Ma naħsibx li hija risposta denja din. Brabta ma' din it-tweġiba, il-Partit Laburista qal li għax maqbud fuq siq waħda u ma jafx is-suppost wedi tiegħu il-kap tal-Oppożizzjoni għalhekk fuq iċ-Ċentru Nazzjonali Laburista fil-Ħamrun. Il-Partit Laburista nnota li jekk jagħmel min huwa arroganti jaħseb li jista' jattakka u jelimina lil min ma jaqbilx miegħu. Il-Partit Laburista rrimarka li Bernard Grech huwa l-wiċċ tal-passat. Intant One News kompla jistaqsi dwar il-weda ta' Bernard Grech li kull sena jibdel artijiet f'ODZ mingħajr ma jibdel il-pjanijiet lokali. Iżda anke dwar din il-proposta tiegħu stess bqajna bla tweġiba konkreta. Hemm ħafna artijiet pubbliċi nassigurak. Ħafna bidel ġifieri. Li huma identifikajtum qar waħda Dr. Grech jew flajru wkoll. Identifikajna ħafna u ħafna. Grazzi nsellimlek.